Fi żmien 4 ġimgħat mistenni jkun lest ix-xogħol tar-Restawr fuq il-Kappella ta' San Ġwann Battista fis-Siġġiewi. Proġett fost il-71 li qed jaħdem fuqhom id-Direttorat tar-Restawr fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali. Din il-kappella fil-qalba tal-pjazza Siġġiewija inbniet fl-1730 fuq stil barokk u tfakkar il-martirju ta' San Ġwann il-Battista. Ix-xogħlijiet qed isiru fuq il-faċċata ewlenija tal-kappella u qed jintuża materjal biex jillimita l-interventi riversibbli. Il-perit Marka Zoppardi spjega li minn meta nbniet il-kappella fil-bidu tas-seklu 18 saret il-ħsara kbira, primarjament minħabba l-umdità. Spjega li x-xogħol ta' restawr beda f'Settembru li għadda, kemm fuq in-naħa ta' fuq tal-kappella kif ukoll fin-naħa t'isfel. Kien hemm xogħol iktar limitati, ħafna xogħol ta' tikħil u ftit tibdil ta' ġebel f'ċertu postijiet. Il-partijiet t'isfel imma l-restawr inkluda iżjed tibdil ta' ġebel u dik il-fażi qed nagħmlu bħalissa nagħlqu x-xogħlijiet fin-naħa t'isfel biex inkunu l-estajna dak it-tip ta' intervent u mbagħad jisu nikkonkludu bil-aħħar tikħil, eċetera, biex nagħlqu l-proġett. Il-Ministru Owen Bonici qal li dan huwa wieħed fost 20 ta' proġetti li għandhom lan li jipproteġu u jsaħħu l-patrimonju ta' pajjiżna biex dan ikun verament disponibbli għal kulħadd, speċjalment għal ġenerazzjonijiet futuri. Aħna għandna ħafna patrimonju storiku illi jagħmilna differenti bħala pajjiż, jagħmilna uniku fl-attrazzjonijiet li nofru rridu nibżgħu għalihom. Jiena kuntent ħafna bix-xogħol li għaddej tant illi pereżempju id-Direttorat tar-Restawr waħdu mingħajr ma qisu entitajiet oħra qed jagħmel bħalissa 71 proġett ta' restawr. U dan kollu juri x-xogħol li qed isir biex pajjiżna jkompli jimxi l quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.